Il-proposta li ressaq il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech it-tnejn filgħaxija fil-Parlament iddominat il-faċċati tal-ġurnali lokali u qed tiġbed reazzjonijiet pożittivi għal fatt il-permezz tagħha se jkompli jissaħħaħ il-Kumitat Parlamentari tal-Standards. Din il-proposta ġib rispett mhux biss lejn l-istituzzjoni parlamentari iżda lejn il-familji Maltin u Għawċin bil-għan l-issisin sodi tad-demokrazija jkunu salvagwardjati. Fil-Parlament, Bene Grech propona li l-Kumitat tal-Standards ma jibqax presedut mill-Speaker tal-Kamra u jkun kompost b'mod differenti. Il-proposta tindika li għandu jkun hemm membru mill-Gvern tal-Ġurnata, membru mill-Oppożizzjoni u 3 membri li jkunu mażulin biż-żewġ terzi li minnhom jintgħażel iċ-Chairman. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li f'dan il-pajjiż hemm bżonn illi b'serjetà ikollna istituzzjonijiet illi verament jaħdmu, inkluż il-Parlament. Ma jistax ikollna attakki fuq istituzzjonijiet meta ma jogħġbux il-Gvern kif għamel meta jogħġbu ftit ta' xhur li jattakka lill-Kummissarju tal-Standards. Inutli jkollna Kummissarju tal-Standards li l-Gvern jiftaħar li jagħmel liġi dwaru biex imbagħad ikollok deċiżjoni tiegħu li jiġu qudiem il-Parlament u b'xi logħba jew oħra ikollna allura l-anjentament ta' dik id-deċiżjoni. Eżatt fit-tmiem is-seduta ta' tnejn, Bene Grech insista dwar l-importanza li mingħajr kliem fieraħ iżda b'azzjoni retta pajjiżna jkollu speaker denju tal-pożizzjoni r-responsabilità illi jrid iġorr. L-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż ikollna iva speaker li jħares l-interessi nazzjonali, jħares l-interessi tar-Repubblika, jħares ukoll il-lejaltà tiegħu lejn il-Kostituzzjoni ta' pajjiżna u lejn il-poplu Malti u Għawċi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar illi il-komunità internazzjonali għandha għajnejha fuq pajjiżna u stqarr illi inutli nagħmlu l-liġijiet li nispiċċaw niżżufjettaw bihom. Kull min f'dan il-pajjiż għandu rwol pubbliku, għandu rwol kostituzzjonali kif għandu koll l-Speaker tal-pajjiż irid iwettaq dmiru u jħares l-interess tal-poplu Malti kollu u mhux le tal-Gvern tal-Ġurnata. Bene Grech qal ukoll illi jekk l-Speaker mhux se jkun qed iwettaq dmiru bħal fost oħrajn kull ruling li jingħata jfavorixxi l-Gvern tal-Ġurnata, allura kull azzjoni neċessarja ser tkun qed tiġi konsidrata.